Meta wieħed imur jissellef jew inkella jixtri ktieb, hemm varjetà kbira mhux biss f'kull lingwa imma wkoll it-tip, it-tema tal-ktieb. Illum propju f'idejja għandi ktieb ta' avventura. Fil-fatt tal-min iħobb daw it-tip ta' kotba hawnhekk għandu verament fejjoxa. Dan kollu mingħand l-awtur tagħna Charles Zarb bil-ktieb tiegħu Il-Gżira Sigrita u jien ħanaqralkom kapitlu minnhom illi jismu Fuq l-Atlantis. Tlaqna. L-ikla arnit moqli fit-tewm imħawwar bil-patata chips u l-insalata li ħejjitilhom il-mama niżlitilhom għasel. Anka n-nannu Manuel laqqat il-platt. Wara li kielu ġabru l-platti, il-papa qasam dullija kbira li tajċ kemm insertat ħelwa u ma naqassu kol ftit ġelat minn tal-magna l-ġdida li kienet għadha kif xtrat il-mama. M'hemmx għalfejn ngħidu Rebecca u Christian poġġew ħdejn għannuhom għax taqgħu ħafna li jgawduh mill-aħjar li jistgħu. Is-soltu kull meta kienu jiltaqgħu, in-nannu kien ta' kull darba jirrakkontalhom xi ġrajja minn ta' tfulitu jew xi avventura minn ta' żmien il-gwerra. Iż-żewġ tfal kienu jibqgħu skantati kull meta nannuhom kien jgħidilhom xi storja. Darba kien irrakkontalhom dwar il-vjaġġ ċiebes tiegħu minn Lixandra li kien waslu sa Malta fuq l-HMS Illustrious. Fuq kemm kienu jbatu ġuħ il-Maltin fi żmien il-gwerra u fuq il-ġlied li kien ra fil-baħar. Darb'oħra kien irrakkontalhom dwar iċ-ċajta goffa li kienu għamlulu sħabu meta darba kienu libsulu ta' ruħ waqt li kien qiegħed tassa bil-lejl u kienu għoddhom ħassrulu demmu bil-qata li kienu tawh. U għaw jirrakkonta dil-ġrajja in-nannu kien jeħmar bir-rabja għax ix-xwejjeħ baqa' sal-lum il-ġurnata ma jafx min kien dak li kien għamillu dik iċ-ċajta goffa. Wara li lestew mit-tindif tal-platti u poġġew kollox postu, in-nannu flimkien mat-tfal telgħu fuq il-bejt biex hemm iqattaw ftit tal-ħin jitkellmu għall-arja friska waqt li l-ġenituri baqgħu isfel jaraw it-televiżjoni. Ilek ma tirrakkontalna xi storja Nan, ipprova jillixka Christian peress li kien ħerqan sabiex jisma' wieħed mir-rakkonti tan-nannu. Iva Nan, ilek ma tgħidilna waħda mill-avventuri tiegħek? Komplit tħeġġu oħtu. In-nannu Manuel tbissem meta ra li n-neputijiet tiegħu kienu daqshekk fuq ix-xwiek biex jisimgħu waħda mill-ġrajiet tiegħu. Għalhekk kien pront aħqaħ tnej griżmejh u bejn boqqa u oħra mit-tazza tal-inbit li kellu fidu beda bir-rakkont tiegħu. Illum ser nirrakkontalkom il-ġrajja ta' meta jiena u sieħbi Peter konna spiċċajna fuq gżira misterjuża. Gżira misterjuża? Esklamaw iż-żewġ titfal flimkien. Din qatt ma smajnija Nan, kompla jgħid it-tifel. Għandkom raġun li qatt ma smajtuha, għax sissa għadni ma rrakkontajta lil ħadd, ikkonferma n-nannu waqt li żżerżaq ħelu fuq il-pultruna ta' drab li kien qiegħed jiserraħ fuqha. Dil-ġrajja li ser nirrakkontalkom illum lanqas il-mama tagħkom qatt ma semgħata. Għal dal-kliem ta' xwejjaħ kemm Rebecca kif ukoll ħuha poġġew bil-qiegħda fl-art ħdejn il-pultruna tan-nannu biex jisimgħuha sew u jisimgħu sew dan ir-rakkont interessanti. Dil-ġrajja li se nirrakkuntalkom kienet ġrat ftit qabel ma dħalt fin-Navy Ingliża. Niftakar sewwa li dak iż-żmien kont iddeċidejt li mmur l-Ingilterra biex insib naħdem fuq il-baħar. Beda r-rakkont tiegħu xwejjaħ waqt li iċċassa jħares lejn it-tazza tal-inbit li kien qed iżomm fidu biex bħalli kieku jiftakar sewwa l-ġrajja li kien għadda minnha. Il-ħajja fuq il-baħar minn dejjem kienet l-għaxqa tiegħi u l-bogħod mingħajr twelidi qatt ma qatali qalbi peress li missieri kien Ingliż u b'hekk sa minn xkuniti kont diġà naf nitkellem sew bl-Ingliż. Ommi miskina kienet dejjem teqrid li biex insib xogħol hawn Malta bħalma kienu għamlu tista' tgħid il-biċċa l-kbira tal-ġuventur ta' Mpari. Għax ngħiduha kif inhi, ommi ma riditx titlifni mhux hekk. Dak iż-żmien kien hemm ħafna żgħażagħ li kienu daħlu jaħdmu t-tardsna peress li fit-tardsna kien hemm ħafna xogħol.
Iżda jien xorta waħda kont għamilta rasi u wara li għamilt xi kuntatti ma' xi Ingliżi li jinsertaw kienu qegħdin u Malta. Kont ftemt magħhom biex nitla sa Liverpool u nsib xogħol hemmhekk. Interessanti din l-istorja xi hija storja vera li ġrat vera fis-snin li għaddew. Kos anke n-nannu tiegħi hekk kien għamel, anke n-nannu tiegħi kien jaħdem mal-Ingliżi. Hekk jien hawn naqra tal-ktieb, niftakar fih u ngħid tara naqa' kelli ċans forsi nisimgħu iktar. Jiena ħanħeġġitkom taqraw il-ktieb u sa frattant inħajjarkom ukoll tisimgħu lin-nannit tagħkom, ta' ħalli ma ninsewhomx u ma ninsewx il-ġrajiet tant sbieħ tagħhom. Ħankompli.